l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Kif ingħalqu l-kontijiet finanzjarja s-sena 2023 ġie konkluż kif il-Gvern nefaq kważi biljun euro fil-proġetti kapitali, dan fil-waqt li d-deficit kien inqas minn dak imbassar fil-baġit tas-sena preċedenti biex bekk il-Gvern laħaq il-miri finanzjarji tiegħu. Ir-rapportat dwar dan il-Gazzetta llum fil-ħarġa tagħha il-ħadd skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li nota kif l-investiment kapitali fis-saħħa rdoppja fuq is-sena ta' qabel fil-waqt li dak fuq l-ambjent qabeż il-150 miljun euro għall-ewwel darba fl-istorja. Fl-edukazzjoni u fis-sigurtà l-proġetti kapitali ammontaw għal kważi kwart aktar mis-sena ta' qabel. B'kollox l-allokazzjoni kapitali totali kienet aktar minn terz akbar. Minkejja din iż-żieda fin-nefqa id-deficit fuq il-fond konsolidat naqas bi kważi 77 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. Dan minkejja li l-ispiża fil-benefiċċji soċjali kienet tammonta għal kważi 100 miljun euro fil-waqt li kien hemm spiża akbar ta' 23 miljun euro minħabba trasport pubbliku b'xejn. Dan ifisser li l-Gvern mar aħjar bi 17% kif id-deficit kien inqas minn dak previst. Dan fil-waqt li l-previżjoni fejn jirrigwardja dħul li sar fil-budget kienet ferm viċin dak li fil-fatt kien miġbur mill-Gvern, tant li l-ispiża kienet kważi kwarta biljun anqas milli kien mistenni. L-ikbar spiża tal-Gvern is-sena li għaddiet kienet fuq protezzjoni soċjali bl-allokazzjoni titla l-aktar minn 2.2 biljun euro, żieda ta' kważi 10% fuq is-sena ta' qabel. Fuq is-saħħa il-Gvern nefaq somma rekord ta' aktar minn biljun euro, bżieda ta' 11% fuq is-sena ta' qabel. Anke fl-edukazzjoni kien hemm żieda ta' 10% fl-ispiża pubblika, tant li din laħqet kważi 850 miljun euro. Fejn jidħol dħul l-akbar żieda kienet mill-income tax fejn il-Gvern kważi ġabar 2.5 biljun euro, jew madwar terz ta' biljun aktar mis-sena ta' qabel. Kien hemm żieda qawwija wkoll fi dħul mill-bolla fejn inġabru aktar minn 100 miljun euro aktar. Dan fil-waqt li għall-ewwel darba il-Gvern mara ebda dħul mill-Bank Ċentrali.